Fl-ewwel sena ta' Gvern Laburista żdied ix-xogħol u hemm iżjed nies inkluż żgħażagħ u nisa li qed jaħdmu. Għal dan il-Ministru tal-Edukazzjoni u xogħol Evarist Bartolo waqt attività politika f'Ħal Tarxien. Il-Ministru Bartolo semma 4 miżuri li se jittieħdu favur iż-żgħażagħ. Dawn jinkludu privat b'xejn lil min ma jġibx minn grad 1 sa 5 fl-eżamijiet tal-O levels fl-4 suġġetti ewlenin, kif ukoll ħidma ma' dawk l-istudenti tal-5 sena tas-sekondarja li ma nkitbu għall-ebda eżami, ma' studenti tal-imkas li qegħdin fil-korsijiet tal-bidu u eħlu kif ukoll il-garanzija taż-żgħażagħ. Dawn l-inizjattivi se jiswew 3 miljun euro u se jkunu qed jintlaħqu mal-2000 ġuvni u tfajla. Barra minn hekk, il-Ministru fakkar fl-iskemi ta' boros ta' studju fil-livell ta' masters u dottorat li tħabbru ftit tal-jiem ilu. Huwa qal li dan il-Gvern irid jara li dawk li ma rnexxewx jirnexxu, filwaqt li dawk li rnexxew ikomplu jirnexxu. Il-kandidat Laburista Mario Farrugia Borġ spjega kif il-manifest elettorali ta' priorità kbira liż-żgħażagħ bilan li jkomplu jistudjaw b'suċċess. Farrugia Borġ qal li l-Partit Laburista beda jbiġlieda kontra l-illitterizmu u l-assentejiżmu. Barra minn hekk żdiedu l-istipendji li l-Partit Nazzjonalista beżża li se jitneħħew. Min-naħa tagħha il-kandidata Laburista Deborah Xkembri spjegat kif dan il-Gvern ta' spinta qawwija lid-drittijiet ċivili u l-Partit Laburista wera li verament jagħti każ ta' kulħadd. Barra minn hekk hija enfasizzat li l-Partit Laburista qatt ma qal li se jiddaħħal l-abort. Żiedet tgħid li wara li għaddiet il-liġi tal-Unjoni Ċivili issa jmiss l-identità tal-ġeneru kif ukoll liġi dwar il-koabitazzjoni. Fakret li l-individwi mhumiex se jintesew u li kien hemm 25 sena xi jkunu tranġati.